Mela ħanajt il-konftit. Aħna id-dar id-deċidejna li nibnu kamra fuq il-bejt. Għax l-uffiċċju tu tiegħi ħadu li xi ħadd. U jispiċċajt refuġjat. Ġo dar istess. Allura se nibnu kamra jilha ġejja din. U l-ewwel biss sibna perit, u mbagħad biex għamilna l-pjanti, u mbagħad mepa, u mbagħad biddilna d-diżin ta' kamra waħda ta' dan mhix xi villa. U mbagħad irġajna applikajna insomma sa fl-aħħar sibna bennej ukoll. U x-xogħol wasal biex jibda infatti x-xogħol bena. Beda. U meta ġew għena qed nisma' beda x-xogħol ta' ġi l-bennej. Jiena kont se nagħtiha bil-ġiri għal fuq il-bejt biex narah jaħdem u l-briks u l-affarijiet li tagħmel biex tibni kamra le. Le ta'. Qed li mhux fuq il-bejt qiegħed. Fil-garax isfel, fil-kantina. Kantina. U mort fil-kantina u nsib il-bennej hija taħaffer ħofra ħdejn il-pedamenti u jħaffer l-isfel. Darba kien hemm bniedem ieħor, Luther, dar il-Patri Agostinjan. Illi xtaq ukoll jibni l-Knisja u jsaħħaha u jtellaħ aktar il fuq. Imma l-Providenza tal-Alla ġabitu. Illi qabel jibda jtella l fuq. Kellu jiċċekkja isfel, kellu jara fuq x'issa jibni. Il-pedamenti jekk mhux sħaħ biżejjed biex iżommu fuqhom l-edifiċċju li hu xtaq jibni. U tajjeb illi anke aħna bħala werrieta ta' dak li ġara fi żmien ir-riforma tas-seklu 16 inħarsu ftit lejn din l-istorja ta' dan il-bniedem Luteru. Ġermaniż kif tafu. Illi missieru rridu jisir avukat. U kien lesta l-kors, u darba minnhom kien miexi sejjer lejn l-università fejn kien qiegħed jistudja, u jinqabad f'maltempata sajjetti u rat u beraq. U tiġi sajjetta, u tiġi eżatt ħdeh li bażikament tonxru mal-art. Luteru għadu zazu twerwer. Kien jaf il-ħajtu kienet imminentament fil-periklu li jitlef ħajtu. U għamel weda l-Sant'Anna illi jekk teħilsu u jitħol patri. U joffri li l nifsu ħajtu l-qija ta' ħajtu fil-servizz tal-la. Fil-providenza tiegħu għalla ra illi Luteru ma jmutx dakinhar u qam. U ta' raġel li kien mar fil-belta Erfurt fejn kien sejjer, ħabbad il-monasteru Agostinjan li kienu magħrufin huma l-aktar stretti fost il-patrijiet kollha u talabhom biex jidħol patri. U laqgħuh. Fil-leluq ta' dan il-kunvent ta' dan il-monasteru Luteru prova jsib paċi malla. Kien bniedem ta' kuxjenza, kien wara kollox ukoll trenjat fil-liġi u kien jaf x'inhi l-liġi tal-Alla u kien jaf ukoll li hu mobdijiex. U iktar ma jipprova u aktar ma jaħdem u jistinka biex isib il-paċi malla, iktar u iktar kienu ħoss il-kuxjenza tiegħu imqalba f'torment kbir. U jipprova jagħmel minn kollox, f'xogħol ibes, f'sawm, rar, penitenzi. Luteru baqa' ma sabx dan is-sliem li tant kien jixtieq. Batuh Futtenberg jistudja u jgħallem l-iskrittura. U hawnhekk beda ibex id-dalta fil-ħodju. Għax fil-qari, kemm tal-kitbiet ta' Sant Wisti li tant kellem fuq il-grazzja tal-Alla. Imma wis iktar mill-iskrittura, mill-lectures tiegħu li kien jagħti fuq is-salmi u mill-lectures tiegħu li beda jagħti mill-ktieb tar-Rumani, skopra verità. Illi Alla fil-ħniena tiegħu lil dawk li ma ħaqqomx, lil dawk li ma ħadmux,
imma lil dawk li jafdaw fi Kristu, lil daw Alla jilqaħħom bideħ miftuħa. U joddom bħala ġusti, mhux minħabba xi ħaġa li jagħmlu huma kif kien qed jipprova jagħmlu, imma minħabba l-ubbidjenza perfetta ta' Kristu li waslitu sas-salib. Lutieru skopra xi tfisser meta fil-litra lil-Rumani l-Apostlu Pawlu jikkwota mit-testmenti l-qadim li jgħid il-ġust jgħix bil-fidi. U Lutieru emmen. U Lutieru serraħ fi Kristu is-salvazzjoni tiegħu. Mela ġara illi fl-1517 Lutieru kien kellu dawk il-kważi 40 sena. Jiġi wieħed Dominikan, patri Dominikan, b'ħafna ċerimonji miegħu u ħafna nies miegħu. U ġie rip il-belt ta' Wittenberg fejn hu kien jgħallem u dan ġie biskop partikolari biex ibih. X'kellu għal bih? Rombli tal-karti żgħar bit-timbru tal-Papa imsejħin indulġenzi. Mhux ġi jagħmel. Għaliex qed idur il-Ġermanja kollha dan ir-raġel biex ibih dawn il-karti u biex teknikament ma kienx ibihom ta' tagħti donazzjoni. Imma jekk ma tagħtix donazzjoni ma jtiwlekx. Mela l-istorja tmur ftit lura. Għax il-Papa il-Jun 10 li kien bniedem li berbaq ħafna mill-ġid kbir li kellha l-Knisja, kellu bżonn il-flus. Għax il-Papa ta' qablu kien beda jibni il-Bażilika ta' San Pietru li hemm illum Ruma li ħafna minna rajnija forsi xuħud minna tlana fil-kopla tagħha. Binja majestuża. Qatt ma rajt xi ħaġa bħalika bin-nihaj. U rikka u sabiħa. Imma dan saba fil-pedamenti. Wissal il-ħaxix ħażin qed jikber mal-pedamenti. Għandna bżonn il-flus biex inkomplu x-xogħol. U minn fejn ġubuhom il-flus inbijaw l-indulġenzi. Qegħdi x'inhu huma dawn l-indulġenzi? Fit-teoloġija Kattolika, anke wara li nħaffillek id-dnub wara li errejtu u jgħidlek nubietek maħfura, inti xorta titpattija l-nubietek. U jekk ma tlistix itpattija hawnhekk bil-penitenzi f'din id-dinja, komplihom fil-purgatorju, fin-nar, fit-turment tal-purgatorju. L-indulġenza kienet maħfra ta' dawn il-penitenzi li inti kellek tagħmel dan id-dejn li kellek tħallas qabel ma tidħol il-ġenna. U tetsil bil-fanfarunati kollha tiegħu beda jipritka b'mod drammatiku, isma' ir-ruħ ta' ommok tokrob mill-purgatorju, titolbok biex teħlisha minn dan in-nar. Int tista' teħlisha. Int tista' teħlisha billi takkwista indulġenza. Kif titfa' l-munita u l-munita taħbad fiċ-ċestun, ir-ruħ għażiża t'ommok titla' lejn il-ġenna. U dawn in-nies foqra b'diewa kabillotti jaraw kif jagħmlu jġibu l-flus li kellhom bżonn biex jixtru dawn l-indulġenzi. U Lutheru li kien skopra x'inhi s-salvazzjoni li hija grazzja b'xejn talla li ma takkwistaħiex l-abblopri tiegħek u lanqas wis inqas biflusek, ma felax, ma felax. Jara lil dawn in-nies jiġu misluħa b'dan il-mod f'isem Kristu. U kiteb il-95 teżi tista' tfittixhom fuq l-internet u taqrom. Kitibhom u mar u waħħalhom man-notice board tal-università li kien il-bieb tal-Knisja tal-Belt. Kienet isservi ta' notice board. U mar ħabta tal-offsi dar u waħħalhom hemm. Bil-Latin kienu miktubin, għax ma kienux intenzjonati biex jinqraw min-nies komuni. Imma l-iskolari, għat-teologi, għal-assisi biex ikollhom diskussjoni fuq dawn l-affarijiet li qed jiġru bejniethom. L-istudenti tiegħu marru kkupjawhom, traduċewhom għal-Ġermaniż, ipprintjawhom u qasmuhom għal-Ġermanja kollha. U dak li minn għalih Lutheru kellu jkun
diskussjoni ġo università bejnu bejn l-akademiċi l-oħra saret laqtet n-nerf tal-poplu Ġermaniż. Ruma reaġixxiet. U fis-snin ta' wara, fis-sentejn ta' wara, Luteru kellu żewġ inkontri importanti. Wieħed ma' Tommaso di Vio, aħna nafuh bħala San Gaetano, li kien kardinal teologu brillanti li ironikament u ukoll kien kiteb dwar l-abbużi tal-indulġenza. U iltaqa' ma' Luteru. Is-sena ta' wara Luteru kellu disputa, diskussjoni ma' l-ikbar teologu fil-Ġermanja, Johann Eck. Dawn iż-żewġ teologi kattoliċi brillanti li Luteru reknuh fis-sens illi ġaluh jammetti illi t-talim tiegħu fuq l-indulġenzi qed joħodha kontra t-talim uffiċjali ta' żewġ papiet u tal-Konċilju ta' Kostanza. U Luteru kellu jammetti vera dak li qed ngħid huwa kontra li qegħdin jgħidu l-papiet u kontra l-Kunċilju ta' Kostanza. U naturalment, peress li Luteru bdej jsir popolarissimu fil-Ġermanja u ħafna nies qegħdin jaqraw ix-xogħol tiegħu, il-Papa kellu jinterveni. U ħareġ digriet Exsurge Domini fis-sena 1520. Illi fih elenkaw 41 żball li kien qiegħed xandar Luteru u wissewh illi jekk ma jirrinunzjuhomx u jieqaf minn dan li qed jagħmel u kellu jkun iskomunikat. X'kienu dawn l-żbalji li elenka f'dan il-digriet Exsurge Domini. Surge Domini tfisser mulej. Għaliex fl-għalqa ta' dwieli tiegħek daħlu l-volpijiet, daħal dan il-ħanżir selvaġġ u qiegħed jagħmilek herba mill-Luteru kien il-ħanżir selvaġġ għall-Papa. Min jaf min kien il-ħanżir selvaġġ li kien qiegħed jisra l-poplu tagħna. X'kienu l-iżbalji ta' Luteru skont Exsurge Domini? Waħda minnhom illi il-purgatorju ma nsibux fil-Bibja. It-tieni illi min qiegħed jafda fl-indulġenzi qiegħed jitħaq bih innifsu, illi l-isqof ta' Ruma mhux il-vigarju ta' Kristu, u illi l-eretiċi l-ispirtu tal-mulej ma jridniex naħarquhom. Hemm differenza li inti tgħidlek ismin ta' żbaljat milli naqbdek u nagħmlek ħuġġieġa. Dawk kienu l-żbalji kbaret ta' Luteru u minħabba fihom. Luteru meta rċieva din il-digriet mill-Papa biex jirrinunzja dak kollu li kien jgħallem, mar fil-pjazza kien hemm sħabu, kien hemm l-istudenti l-oħra għamel ħuġġieġa u tifaħħa fin-nar. Sfida li l-Papa. Mhux affarijiet li tagħmilhom, speċjalment dak iż-żmien. Il-Papa riedu li jmur Ruma biex jirrinunzja kull ma kien qal. Luteru ovvjament ma marx. Ġi dikjarat bħala eretiku. U dak iż-żmien li tkun eretiku, ċoħe li tkun skomunikat mill-Knisja, l-Istat, l-Awtoritajiet ċivili, kellhom il-jett li jaqbduk, jadduk ġuri u jħarquk. Imma kellu min jipproteġih, kellu l-ħbib. L-aktar wieħed kien Federiku Laref, il-prinċep ta' Sossonija, parti mill-Ġermanja, li proteġih. U għalleh, dan huwa ċittadin ta' pajjiżi, dan jekk ħajjiġi mtella quddiem ġuri se jiġi mtella fil-Ġermanja stess. U s-sena ta' wara fil-21, 1520,
Jim sejjaħ biex jidher quddiem l-Assembleja Ġenerali tal-Imperu. Immexxi mill-Imperatur, kien għadu kemm laħa Imperatur Karlu Ħamsa. Aħna nafuh il-Karlu Ħamsa mill-istorja ta' Malta, għax kienu li ta' lill-pajjiżna lill-ordni tal-Kavalliri ta' San Juan. Mela, meta rċieva l-ordni biex jidher quddiem l-Assembleja tal-Imperu, l-Imperatur Karlu Ħamsa jippresiedi, Luteru rrid imur. Sħabu għalulu qed titlef. Ma tafx periklu ħadd poġġi lilek innifsek, ma tafx li dan ħajsibuk ħati, ma tafx li dan ħajħarquk. Luteru qalilhom isma' għandna dikjarazzjoni ta' safe conduct. Ġifieri illi ħankun protett. L-Imperatur jagħti d-dikjarazzjoni li jiena nista' mmur u noħroġ minn hemm mingħajr ħadd ma jista' jerfa' idu fuqi. Għalulu tiftakar mit-sena ilu il-John Huss x'kienu għamlulu. Ukoll kienu għalulu biex jidher quddiem il-Kunċilju ta' Kostanza u ta' safe conduct, garanzija li ħadd ma ħajmissu. U mar u ta' xhieda ta' Kristu. U sabuh ħati ta' retiku u qabduh bis-safe conduct b'kollox u ħarquh. Luteru għalilhom isma' anke jekk kemm ma nafx kemm hemm dimonji ġo Worms din il-belt fil-Ġermanja jiena lest li nagħti ħajti għal verità ta' Kristu. U mar, 15 ġurnata ġo karretta u tnejn minn sħabu 300 mil qasmu l-Ġermanja u waslu ġo l-belt ta' Worms. Din id-dieta imperjali jew din l-assembleja imperjali kien hemm l-imperatur, kien hemm ħuh, kien hemm il-prinċipijiet tal-Ġermanja, kien hemm sfijiet, arċisfijiet, il-legat tal-Papa, kien hemm il-fuq minn 200 dinjitarju. U kien imsejjaħ biex fl-erba' ta' flgħaxija imur u jidher quddiemhom. Kien hemm ħafna nies, kien hemm ħafna folla ma setax jesaq fil-ħin għaddew minn sqaqin biex jippruvaw jagħtuh xorta tu sa fl-aħħar wasal u der quddiem l-imperatur. Mela għandek dan ir-raġel li bes ċoqqa f'qir quddiem il-majestà kollha ta' dawn in-nies kollha lebsin deb u affarijiet prezzjużi u l-biss sabiħ. Saqsew, żewġ mistoqsijiet qalulu. L-ewwel, tafferma li dawn il-kotba huma tiegħek. Kien hemm 25 pubblikazzjoni ta' Luteru fuq mejda. Raw għomlu, u Luteru għalilhom iva. Dawn huma l-kotba tiegħek. It-tieni u l-aħħar mistoqsija, iva jew le. Int se tirrinunzja dak kollu li inti ktibt. Ġifieri ħadd iċħad dak li għadt fuq l-indulġenzi, fuq il-purgatorju, fuq il-papa, dal-affarijiet kollha. Ana nimmaġinaw li Luteru ċertu saħħa jqum u jgħidulhom iva jiena nibqa' nsostni dak li. Luteru bil-kemm kien qiegħed jinstema' jitkellem. Wieħed minnhom qallu ajja għax m'aħniex nisimgħuk. Luteru qal isma' din hija materja ta' importanza kbira, din tmiss lil Alla, din tmiss is-salvazzjoni tal-irwieħ, din tmiss l-unur ta' Kristu. Għatuni ġurnata biex naħsibu. Ħasbuhom, alright, u taħ ġurnata. U reġa' mar lura fil-lukanda. 24 sija kellu. Dak l-24 sija rċieva ħbieb inkoraġġewh, kiteb ittra lill-ħabib tiegħu. Ara mill-iskrittura, ħaf idea xi xogħlijiet tiegħu fuq kollox talab. Issemgħu xi ħadd apparently meta kien qiegħed jitlob ha biċċiet milli kien qed jitlob u sibnihom dawn x'kien qal f'dakinhar f'dak il-lejl. Issemgħu it-taħbita ta' qalbu dan ir-raġel lejliet irrid jagħti xhieda quddiem l-Imperu Ruman. U Alla etern, u Alla li tista kollox. Kemm hi terribbli din id-dinja. Ara tiftaħ fomma biex tiblani.
U l-fiduċja tiegħi fik qiegħed għand ċkejkna. Kemm hu dgħajja fil-ġisem u kemm hu qawwi Satana. Jekk ikolli nqiegħed il-fiduċja tiegħi fil-qawwa ta' din id-dinja, spiċċa kollox. L-aħħar sija tiegħi waslet. Il-kundanna tiegħi diġà mogħtija, o Alla. O Alla. O Alla, inni. Inni int kontra l-erf tad-dinja. Int trid tkun int biss. Għax dan mhux ix-xogħol tiegħi, imma dan hu x-xogħol tiegħek. Jien m'għandi xejn x'nagħmel hawn. M'għandi xejn fuq xiex nissielet mal-gbarat tad-dinja, nixtieq nara jiemi jgħaddu fis-sliem u fil-ħena. Imma l-kawża hi tiegħek u hi kawża ġusta u eterna. Omu lej enni. Omu lej fidil. Omu lej li inti ma tinbidilx. Flebda bniedem man qiegħed il-fiduċja tiegħi. Għax kieku jkun dan jkun kollu għal xejn. Dak li jiġi mill-bniedem huwa nċert kull ma jiġi mill-bniedem ifalli. U Alla. Alla tiegħi. Ma tismanix. Alla tiegħi int mejjed. Le, int ma tistax tmut. Int taħbililek innifsek biss. Int għażiltni għal dan ix-xogħol. Dan nafu sew. Aħdem mela u Alla. Kun miegħi f'ġieħ il-maħbub Ġesu Kristu, id-difiża u t-torri setan tiegħi. Mulej fejn qiegħed, u Alla tiegħi fejn int? Ejja, ejja. Jillest, jillest bħal ħaruf bis-sabar li nagħti ħajti għall-verità tiegħek. Għax din hija l-kawża tal-ġustizzja, l-kawża tiegħek. Jien ma ninferet qatt minnek. La issa u lanqas fl-eternità u jekk id-dinja timtela biex jagħten u jekk ġismi li hux xogħol idejk ikun maqtul mixħut mal-art imqatta biċċiet maħruq firmiet, ruħi tiegħek iva, kelmtek tassigurani minn dan, ruħi hi tiegħek, ruħi tammar miegħek għal dejjem. Amen. O Alla enni. Amen. Kien jidher Charles Luther kien jaf li jekk għadha ħajżhom sot kienu joqtluh, kienu se joqtluh. Ma għalkemm kien jaf il-periklu li kien fih, Luther kien lest li jiddefendi l-verità tal-Evanġelju din hi l-kawża ta' Alla. U anke jekk joqtluni ruħi hija tiegħek, issa u fl-eternità. U l-għada, fl-erba ta' waraf sinar, Luteru reġa' der quddiem l-imperatur u l-prinċipijiet u l-isqfijiet kattoliċi. Tkellem b'umiltà, tkellem ġentilezza, mingħajr għajat jew rabja, imma fl-istess ħin b'sodezza, ċertu fermezza. Ifakkarni f'dak l-għalina Pietru li meta nagħtu tweġiba dak jistaqsuna l-għala tat-tama tagħna nagħmlu hekk. Batitudni ta' rispett u biħlewwa. Hekk għamel Luteru dakinhar. U reġgħu saqsew l-istess żewġ mistoqsijiet u qalilhom uruni mill-kidba tal-profeti u l-apostli jien żbaljat. Kif tikkonvinċuni minn dan jien nirrunzja kull żball. U nkun l-ewwel wieħed li naqbad il-kotba tiegħi nitfaħħu fin-nar. Ma kinux lesti però. Li jiftħu l-iskrittura miegħu u juruh fejn kellu żball. Kull ma rridu minnu illi jirrinunzja dak li kien qed jgħid kontra l-papiet u kontra l-kunċilju fuq l-indulġenzi. U min kien qed jitkellem f'isem l-imperatur qallu isma' toqgħodx dur mal-lewża. Għatina, risposta. Ċara u tonda, iva jew le, tirrinunzja jew le. U Luteru jagħtihom din ir-risposta famuża. Għalilhom jekk ma nkunx konvint mix-xhieda tal-Iskrittura jew b'raġuni ċara, għax jien ma nafdax lan il-Papa u lanqas il-Konċilji biss, għax hu magħruf li dawn ta' spiss żbaljaw. U jikkontradixxew lil xulxin. Jien marbut bl-iskrittura li ikkwotajt.
Il-kuxjenza tiegħi iskjava tal-kelma tagħna. Jien ma nistax u mhux se nirrenunzja xejn għax hu perikolus u mhux sewwa li tmur kontra il-kuxjenza. Alla jenni. Amen. U fis-sala hemm fervur sħiħ. Il-mistoqsija finali hija din. X'inhi l-awtorità għalina bħala nsara, bħala knisja? X'inhi l-ogħla awtorità? Min għandu l-aħħar kelma? Fuq x'issa nibnuha din id-dar li ssejjaħ il-knisja tal-Alla l-ħaj? X'inhu l-pedament tagħha? Id-digriti tal-papiet? L-enċikliċi tal-papiet? Mhux għax l-enċikliċi tal-papiet kienu kollha żbaljati taħdunix ħażin. Fihom ħafna li hu tajjeb, ma jibqgħu kitbit tal-bniedem li huwa suġġett għall-iżbalj. U kif qal Luteru sikwiet żbaljaw ikkontradixxew wieħed il-ieħor. L-istess il-Konċilji, l-Konċilji jagħmlu affarijiet tajbin. Imma l-istess Konċilji huma xogħol tal-bnedmin u kapaċi jiżbaljaw. Mela x'inhi l-ogħla awtorità għall-Knisja? Tajl il-kuxjenza tal-individwu? Le. Kuxjenza taf tkun imqarqa. Tista' tkun sinċir f'dak li temmen. Imma tista' tkun żbaljat ukoll. Min mela hu l-ogħla awtorità Luteru? Luteru qal uruni fejn għandi żball. Imma jekk m'għandi żball dak li qed ngħid huwa skritturali u tajjeb imnuh. Mhux kienx qed ipoġġi lilu nnifsu bħala l-ogħla awtorità. Jien stess qal jien skjaf ta' l-iskrittura. Għax hija l-kelma tagħha. Għaliex hija l-ogħla awtorità l-iskrittura? Għax x'hemm ogħla mill-kelma tagħha l-ħaj. U dik li l-Knisja llum jeħtieġ terġa' tiskopri. Jekk aħna rridu l-verità pura, jeħtieġ li morru lura l-lajn li minna nixorbu ilma ġiri, ilma safi. Lajn hija l-iskrittura imqazza. Dik hija l-pedament li s-som sod għax hija tal-blat għax il-kelma tagħha ma tistax tinbidel, ma tistax tiġi nieqsa. Il-prinċipju llumna fuq bħala sola skrittura. L-iskrittura biss hi l-ogħla awtorità tal-Knisja. U kull wieħed minna, mill-kbar saż-żgħar, jeħtieġ imbaxxu rasna taħt l-awtorità tal-Ktieb Imqaddes. Aħna llum kif tapplika għalina? Fuq xiex hu mibni twemminek? Int bħall-individwu u aħna bħala Knisja fuq xiex hu mibni twemmina? Fuq il-kelma tal-Alla jew fuq il-kelma tal-bniedem? Mod partikolari, mod speċifiku, x'temmen rigward il-ġustifikazzjoni u ċoqgħod kif bniedem isir sewwa ma' Alla? Tajli jiena nemmen li Ġesù u l-Kristu bin Alla u li miet u qam minn bejn l-imwiet. Tajjeb, sewwa tagħmel. Dak li temmen huwa bibliku, imma ma din il-verità inti qiegħed ukoll, apparti li tgħid li temmen fi Kristu, qiegħed ukoll tgħid li trid tagħmel l-opri tiegħek biex bil-merti tal-opri tiegħek inti takkwista l-grazzja ta' Alla. U qed tgħid ukoll li apparti s-sofferenzi u l-mewt ta' Kristu inti trid tagħmel penitenzi f'din id-dinja u tbatija fil-purgatorju biex tbatti għall-ġnubiet. Jew qed tersaq quddiem Alla bħala midneb, bħala midjun, li ħaqqet biss il-kundanna tal-infern u tappella biss għall-ħniena tiegħu permezz ta' Kristu li miet u qam għall-ġustifikazzjoni tagħna. Fi kliem ieħor, inti tgħid li bil-fidi u bl-opri, bil-grazzja u bil-mertu tiegħek, ħidma konġunta bejnek u bejn Alla li inti ġustifikat, jew bil-fidi biss, bil-grazzja biss, bi Kristu biss. Tnejn telgħu it-tempju jitolbu dakinhar. Wieħed ippreżenta l-merti tiegħu. Wieħed ma ppreżenta xejn li fid-dnub tiegħu u talab għall-ħnina. Li ma wieħed minnhom huwa inti. Il-perit mar jiċċekkja l-pedament tad-dar tagħna. U assigurana li nistgħu nibdew intellgħu wkoll.
Għal xi d-dar tagħna l-bliera fis-sod. Hekk ukoll jeħtieġ nagħmlu aħna fid-dar tal-fidi tagħna. Hemm nkunu ċerti li darna hi mibnija fuq il-blata u mhux fuq ir-ramel. Il-blata hi l-kelma tal-Mulej. Għaliex ir-rieħ u l-maltemp jiġi fid-dinja u f'dak il-jum. U jekk id-dar ma tkunx mibnija fis-sod, se ttil, se taqa' u kbira tkun il-ħerba. Ma jekk tkun mibnija fuq il-kelma ta' Alla, fuq l-iskrittura mqazza, allura d-dar żomm. Għaliex? Għax hija l-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla hi l-verità tas-sema. Il-kelma ta' Alla tarrafna lill-Kristu. U meta aħna għandna l-Kristu ma jkun jonqosna assolutament xejn. Amen.